Flimkien ban wieħed biex ngħinu lill-bniedem fil-bżonn. Huwa dan il-ħsieb wara l-proġett li qed isir mill-Fondazzjoni Caritas għal ċentru ġdid fil-Blat tal-Bajda. ċentru li se jkun qed joffri diversi servizzi għal dawk il-persuni li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli f'ħajjithom. Dan il-proġett ta' ċentru ġdid fil-qalba tal-komunità se jgħin lill-Caritas sabiex tkun tista' tkompli bil-ħidma tagħha sabiex tkun iktar viċin il-persuni u tintegra nies vulnerabbli fis-soċjetà. Madwar 600 persuna fis-sena mistennija jagħmlu użu mis-servizzi li se jkun qed joffri dan iċ-ċentru ġdid. Fost dan wieħed isib għajnuna għal dawk li jkunu spiċċaw romol. Fil-fatt tkellimna ma' Joseph Dingley li 19-il sena ilu tilef lil martu u mnalla kienu l-Caritas li għajnuh jgħaddi minn din l-esperjenza xejn sabiħa f'ħajtu. Jiena u wliedi għaddajna minn purgatorju u minn jgħaddi bħali jifhimni iktar minni. Biss ma tixtaq qalbek, u mbagħad kien hemm it-tfal tiegħi qalu li dadi għax ma tmur sant tal-Caritas għandhom laqgħa tar-romol. U ġejtaw u għad inni għaw niġi nattendi kun nar ta' ġimgħa 20 sena kważi. Joseph isqarmana li issa u qed ikun ta' għajnuna għal ħaddieħor. Kien kont ta' għajnuna għal ħaddieħor li għadda mill-istess storja. Għax kif dejjem ngħid, il-bniedem kulħadd għandu l-istorja tiegħu. U min ikun ġodda l-istorja tiegħu ikun jaf x'ħass u ma ħass. Min-naħa tiegħu id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt spjegana kif din il-binja tal-Caritas Community Center se tkun qed tiġbor kemm l-amministrazzjoni li tagħti servizz is-servizzi kollha mxerdin ma' Malta. Kif ukoll minn ġol binja se jsir koordinament ta' binjiet soċjali oħra u servizzi diretti għal bniedem fil-bżonn. Da ħajkun ċentru kemm jagħti jassisti s-servizzi kollha anke iċ-ċejn ta' servizzi fil-qasam ta' riabilitazzjoni droga, servizzi li jingħataw mill-post fil-komunità, u anka koordinament ta' servizzi li nataw fil-parroċċi. L-għana ħari jibqa' li l-bniedem ikun fiċ-ċentru ta' kollox sabiex ħadd ma jħossu minsi.